Żagħżugħ ta' 22 sena li jismu ma jistax jixxandar fuq ordni tal-qorti inżamm arrestat wara li affaċċja akkużi ta' atti sesswali ma' tfajla minuri ta' 14-il sena. Ġie akkużat ukoll li kkorrompa lill-istess minuri u li kiser kundizzjonijiet imposti fuqhom mill-qorti f'każ preċedenti. L-Ispettur Sara Zerafa spjegat li l-minuri għamlet rapport flimkien mal-ġenituri tagħha u qalet kif hi u l-akkużat iltaqgħu fuq mezzi virtwali qabel ma stidina f'daru. Ħareġ ukoll li missier il-minuri bagħat messaġġi ta' theddid lill-imputat kif sar jaf b'dan l-aġir u ġie mitkellem il-pulizija. Iż-żagħżugħ wieġeb mhux ħati u l-avukat tad-difiża talab għall-ħelsien mill-arrest fejn argumenta li minkejja l-fatt li dan huwa każ delikat, il-prosekuzzjoni diġà għandha l-informazzjoni meħtieġa biex tipprosekwixxi u għalhekk m'għandux ikun hemm biża' ta' intraġġ ta' provi. Bil-qraba tal-imputat viżibbilment imbikma fl-awla, il-qorti ma laqatx it-talba l-ħelsien. Il-Maġistrat Charmaine Galea rrakkomandat biex fil-faċilità korrettiva l-imputat jiġi segwit minn professjonisti sabiex ikun jista' jitratta l-kundizzjoni tad-depressjoni. Inħarġet ukoll ordni ta' protezzjoni favur il-minuri u l-qraba tagħha. L-aħwaqriema Aaron u Darren Mizzi li għandhom 40 sena u 38 sena rispettivament inħelsu mill-arrest wara li ġew mixlija li kkawżaw ħsara fuq il-karozza tal-eks mara ta' Aaron Mizzi. Dan ġie mixli wkoll li bl-azzjonijiet tiegħu ikkawża biża' lill-vittma filwaqt li Darren Mizzi kien akkużat separatament li kien kompliċi moħħuh f'dan ir-reat u li kiser kundizzjonijiet ta' probation. L-aħwa wieġbu mhux ħatja u ngħad kif il-vittma għamlet rapport fl-Assa tal-Marsa wara li l-karozza tagħha ġarbet ħsarat li ammontaw għal aktar minn 2500 euro. Il-qorti aċċettat it-talba l-ħelsien iżda imponiet diversi kundizzjonijiet fuq l-aħwa, fosthom li jridu jiffirmaw fl-Assa ta' l-qormi kull nhar ta' tnejn u nhar ta' Sibt bejn 8 ta' filgħodu u 8 ta' filgħaxija. Il-kundizzjonijiet ngħataw abbażi ta' garanzija personali ta' 3000 euro għal Darren u 2000 euro għal Aaron. Il-qorti ħareġ ukoll ordni ta' protezzjoni fil-konfront tal-vittma. Matthew Farrugia ta' 34 sena minn Santa Venera ingħata l-ħelsien mill-arrest wara li ġie mixli li kkawża ġrieħi gravi fuq raġel ieħor f'argument u kiser il-paċi pubblika. Farrugia ċaħad dawn l-akkużi u talab għall-ħelsien mill-arrest. Il-qorti imponiet bosta kondizzjonijiet fuq Farrugia, fosthom li jiffirma fl-Assa ta' l-qormi kull nhar ta' tnejn u nhar ta' Sibt u garanzija personali ta' 5000 euro. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.